F'intervista mal-Malta Today il-Ministru għat-Trasport u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia ħabbar li s-servizz tal-feri bejn Kottonera, il-Belt u Taslima se jkun blaħlas għal dawk li għandhom tal-linja kard. Intqal li din id-deċiżjoni parti mill-pjan tal-Gvern li jnaqqas il-konġestjonijiet ta' traffiku billi tingoraġġixxi lin-nies iħallu il-karozza tagħhom id-dar u jużaw trasport alternattiv. Qegħdin naraw li il-trasport bil-baħar ikun blaħlas ukoll permezz tal-linja kard. Ħajkun esperiment li ħanamlu, ġifri dak li naraw minn Bormla sal-Belt, mill-Belt ta' Taslima, etc. ikun blaħlas. Il-Ministru Farrugia tenna li dan l-investiment huwa wieħed għaqli biex in-nies jaqsmu il-pajjiż bil-baħar hawnhekk huwa semma kif il-Gvern għamel investiment fil-Mall f'Bormla u x-xogħlijiet fuq il-Mall f'Taslima se jkun lest sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Intqal ukoll li dan is-servizz se jkun estis lejn Buġibba fejn ix-xogħlijiet għall-Mall il-ġdid għal dan is-servizz ġie approvat mill-Awtorità tal-Ippjanar.